Numru kbir ta' ġenituri qed ikollhom imorru jiġbru lil uliedhom li jeħtieġu attenzjoni individwali mill-iskola tagħhom jew ikollhom iżommuhom id-dar kull meta l-LSI tkun ma tiflaħx jew ma tkunx l-iskola għal xi raġuni. Dan qed iwassal biex dawn it-tfal ikunu mċaħda b'mod regolari mid-dritt bażiku tagħhom għall-edukazzjoni. Tkellmet dwar dan il-kellima tal-Oppożizzjoni għal persuni b'diżabilità Marija De Guara meta fil-Parlament għamlet mistoqsija supplementari lill-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici li anke huwa ammetta li huwa infurmat b'dawn il-każijiet. Id-Deputat Nazzjonalista saħqet kif taf b'każi partikolari ta' ġenituri li m'għandhomx għażla oħra ħlief li jużaw il-lif kollu ta' sena biex joqogħdu ma' uliedhom għaliex mhux se jkollhom LSI bejn il-5 u l-21 ta' frar sakemm din tintbagħat fi skola oħra. Marija De Guara staqsit ukoll kif qiegħed jiġi kontrollat il-bullying fl-iskejjel u jekk qattx sar xi tip ta' awditjar. Dan hekk kif it-tobba qed jispiċċaw jaraw l-itfal meta jkunu jeħtieġu assessment psikoloġiku. It-tweġiba tal-Ministru tal-Edukazzjoni kienet li dawn il-materji ma jħalluhx jorqod bil-lejl u sempliċement irrefera għal parabbola tan-naġa u r-raj billi xebbaħ lill-istudent Malti ma' naġa u sostna li lanqas naġa mi se tintilef mis-sistema edukattiva tiswa kemm tiswa lill-Gvern. Intant bitweġiba għal domanda supplementari ta' Deputat Nazzjonalista Herman Schiavone, Owen Bonnici ammetta li fil-qasam tal-edukazzjoni għatawn ħafna għalliema u LSIs neqsin u dawn mhux qed ilaħqu mad-domanda li teżisti bħalissa.